In-nies tar-rieħ baqgħu magħhom. Kienu ħaddiema ħabbrieka. Ħadd qatt ma sar jaf għalfejn kienu ġew. Forsi biħla sal-ħidmietom kienu kuntenti li jmantnu lilhom infushom bli toffri dik l-art xotta. Forsi xtaqgħu jħossuhom li għandhom x'imkien fejn jitfgħu l-eruq. Ħadd qatt ma semagħhom jitkellmu. L-irġiel il-koħol kienu joqogħdu jħarsu lejhom huma u jaħdmu l-art, jindukraw il-bejjem u jaħdmu ġojjelli li qatt ma kienu raw bħalhom f'dik l-oażi. In-negozju beda jmur tajjeb bis-saħħa tagħhom u l-bejħ beda jħalli qlieħ. In-negozjanti l-kbar bdew qabduhom aktar xogħol iebes. Kienu jifilħu għalih dawn in-nies tar-rieħ. Ma damux ma saru l-iskjavi tagħhom. Ma kienx taf x'jismu. Imma kienet issejjaħlu Amud. Amud kien iħares lejn il-ġilda tagħha skura. Bajnejh kien jurija li qatt ma kien ra isbaħ minnha fid-deżert kollu. Tufrara bdiet tfittxu ta' spiss. Kien joħodha miegħu taħsema minn il-kwiekeb u flimkien joqogħdu jħarsu l-fuq. U kien jisma' x'kellha x'tirrakkuntalu. Stejjer ta' nisa u ta' ġrajjietom, stejjer ta' tfulita u ta' qmura fid-deżert. Amud kien joqgħod jisma' u jissaħħar bil-ħoss ta' leħena. U skietu kienu hemm nisa u jgħidilha mitħaġa. Nisa ma damux ma bdew jismawha bħala l-imniġsa. Ma ħallewix tmissilhom aktar idejhom biex tpinġihom bil-ħena. Il-ħalib li kienet taħleb mill-mos kien jintrema. U ma rridux aktar ħdejhom tagħmel il-butir. Omma kienet tgħaddi minn bejn it-tinet brasa dejjem baxxuta. Iju titħan il-qamħ ma tufrara kienet tibqa' sikta. Dik il-ħemda kienet saret tqila wisq għat-tfajla. Is-soltu kienu jibdew għani għat-tnejn flimkien, imma s-salon bdiet iżomm ir-ritmu bid-daqqiet iju titħan id-destin ta' binta. Darba xi tfal issuttawha bil-ġlud tal-annimali. Kienu qalula li ma kienet għadha tiswa l xejn. L-irġiel il-koħol bdew jiskartawha u n-nisa jinfduha bil-ħar skur tagħhom. Żwira biss kienet ħanina magħha. Imma Żwira kienet rad bosta mal-tempati ta' ramel u l-ġilda tagħha kienet tixxaqaq wisq biex mhux biex taħsibha bħal bqija ta' tribu. Żwira li rat li tfajla titrabba fih dan it-tinet minn dejjem għarfet l-ispirtu tagħha.